Id-deputat nazzjonalista Robert Arrigo jingħaqad ma' deputati nazzjonalisti oħra li kritikaw ir-reshuffle u jiddeskrivi t-tibdil imwettaq minn Lorenz Gonzi fil-Kabinett bħala wieħed mingħajr sorpriżi. M'hemm l-ebda sorpriża fihom. M'hemm l-ebda sorpriża fihom. Naħseb li l-deċiżjoni kienet mistennija. That's all, u life goes on. Robert Arrigo li pubblikament tkellem f'aktar minn okkażjoni waħda dwar l-interess li għandu li jkun parti mill-kabinett jgħid li MLU qatt ma kien ikkunsidrat minn Lorenz Gonzi. Taħseb imma li b'xi mod kien hemm xi żmien li kont qed tiġi konsidrat mill-Prim Ministru biex tagħmel parti minn dan il-kabinett? Le, ma naħsibx. Jiġifieri taħseb li qatt ma kont konsidrat? Le. Temmen li kellek tkun inkluż imma fil-kabinett? Kulħadd jixtieq ikun inkluż għaliex kulħadd jixtieq jagħti kontribut. Ma jiena naħseb li dawn l-affarijiet li saru l-bieraħ affarijiet li kienu ħafna mistennija u allura saru ġifieri. F'dawn iż-żminijiet bosta deputati qed jikkritikaw id-deċiżjonijiet tal-Prim Ministru. Meta ħasem fil-programm TX, il-ġurnalista Godfrey Grima qal li minn informazzjoni li għandu hemm 7 backbenchers nazzjonalisti li mhux qed jaqblu mal-Prim Ministru fuq affarijiet fundamentali. Jien naħsumi għandna mill-informazzjoni li għandi hemm xi 7 minnhom daw li jħossu il-direzzjoni jew il-maniera kif il-Gvern ta' Lorenz Gonzi u l-Kabinet ta' Lorenz Gonzi qed isolvi l-problemi jew qed jittakili għall-problemi. Jaqblu magħhom il-biċċa hemm ħafna minn il-backbenchers hemm xi 7 li ma jaqblux u ma jaqblux fuq affarijiet fundamentali. 7 backbenchers ifisser 20% tal-grupp parlamentari. Il-ġurnalista Xavier Balzan ukoll jitkellem fuq il-problemi li għandu l-Gvern li huma kkawżati minn deċiżjonijiet żbaljati ta' Gonzi. Hemm ministri laqqas iltaqgħu f'5 xhur mal-Ministru, mal-Prim Ministru biex jiddiskutu. Jiġifieri jiena ma naħsibx li l-iskuntentezza ġejja minn ħafna fatturi. L-ewwel nett id-deċiżjonijiet li jittieħdu li ċertament mhumiex deċiżjonijiet sani f'mumenti bħal dawn. Għaddejjin f'reċessjoni, x'jagħmel il-Gvern? Il-Gvern jagħmel iktar ħaġa assurda baħnana li tista' tagħmel. Ittella it-tariffi tad-dawlu l-ilma. Il-problemi fil-kabinett infirxu mal-grupp parlamentari. Fis-sigħat li għaddew is-segretarju politiku li kellu l-Ministru John Dalli kien urtat ferm bl-atteġġament tal-Ministru Dolores Cristina li talbithom biex ħadd ma jidħol fl-uffiċċju sakemm tasal. L-ordni ngħatat mis-segretarju permanenti tagħha Chris Bezzina u l-membri tas-segretarjat ipprotestaw mas-segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borchlivier għaliex tratt tagħhom ishom kienu kriminali. Is-segretarju permanenti li kellu Dalli, Franz Borch, intbagħat id-dar bil-lif għalkemm sorsi qrib il-Gvern jgħidu li qed jaraw kif isibu post ieħor lil Borch bħal mamlu b'segretarji permanenti oħra li kienu tneħħew għax ma ntoġbux.